wara snin twal nagħmel it-teatru. Id-direzzjoni hija parti essenzjali mill-personalità artistika tiegħi. Tlaqt għaliex ix-xogħol li qed nagħmel bħalissa ma jippermettix minħabba ħin allura ma nistax noqgħod mingħajr teatru allura nikdbu imma d-direzzjoni tu ftit iktar ħin mill-kitba. U allura meta ġejt sfidat minn Kevin Drake biex it-traduzzjoni tiegħi stess niddereġiha, għall-ewwel għedlu rid nagħmellek patt. U l-patt kien wieħed sempliċi. Ħallini nagħżel l-atturi jien. Għaliex jekk ma jirnexxilix nagħmel kast ta' tlieta kif iridu jien, x'aktarx it-tweġiba tiegħi se tkun leħx. Irrid atturi tajbin biżżejjed biex inserraħ fuqhom. U ħallewni u allura għażilt il-krema tat-talent kontemporanju Malti. Ferħan ħafna li kelli xorti u l-unur u naħdem ma' tlieta mill-aħjar atturi maskil li għandna fix-xena kontemporanja tallimt minn għandhom u naħseb li tellajna huwa xogħol f'dak li huwa xogħol għall-palk min-naħa tal-atturi formidabbli u naħseb se jkunu attrazzjoni speċjali għall-udjenzi.